Tissokta il-ħidma l-istrina 2017 kif issa għaddej ix-xogħol bl-aħħar preparazzjonijiet lejn din l-attività annwali b'risq il-Malta Community Trust Fund. Il-President ta' Malta Mary-Louise Colleiro Preca żaret dan ix-xogħol u ltaqet mal-ħaddiema li wħud ilhom ġimgħat jippreparaw għall-istrina. Tajjeb li nsemmu li l-attività tal-istrina saret attività li tibqa' għaddejja tul is-sena kollha b'attivitajiet speċifiċi li jgħinu fil-ġbir tal-fondi għal din l-attività. L-ewlieni huwa li jinġabru kemm jista' jkun fondi blan li jkun hemm għajnuna lil min ikun fil-bżonn. Il-Fondazzjoni tal-Malta Community Trust Fund matul is-sena tagħti għajnuna lin nies bi problemi ta' saħħa, dawk bi problemi soċjali, nies b'diżabilità u familji li jkollhom tfal li qed jieħdu terapija fost oħrajn. Is-somma li nġabret is-sena l-oħra kienet ta' madwar 5.5 miljun euro. L-organizzaturi kollha fih dan l-istrina qed jittamaw li din is-somma tibqa' tiela biex il-Malta Community Trust Fund tibqa' għaddejja fil-ħidma kontinwa tagħha.